Il-Partit Nazzjonalista ma sabx deputat parlamentari biex jiddiskuti il-fatti li komplew joħorġu dwar l-iskandlu taż-żejt. Dan mod partikolari b'referenza għal dak li qed jirriżulta fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Għal-programm Realtà tal-erba' kienu mistiedna deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Il-Partit Laburista konferma li kien se jirrappreżentah il-Ministru Edward Zammit Lewis li forma parti mill-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Minkejja kull tentattiv tal-produzzjoni ta' Realtà, il-Partit Nazzjonalista insista li ma jista' jibgħat l-ebda deputat dwar dan is-suġġett minflok bagħat kunsillier fil-lokalità tal-Gudja. Mark Antony Sammut iddefenda dak li għamlu ta' qablu u bħal Simon Busuttil li ddeskriva dan l-iskandlu bħala paraventu qal li dan il-każ u tfih ta' tajn. Il-kompli għaddej bil-gonġatturi u bit-tfiħ ta' tajn. Mistoqsi dwar emails li kienu pubblikati riċentament u li wrew kif Lawrence Gonzi kien jaf lil Mart George Farrugia anke jekk fil-passat għal mod ieħor Sammut wieġeb hekk. Jiena naħseb li emails li ħarġu jagħmlu onur lil Lawrence Gonzi. Lawrence Gonzi tenna lil fatt li l-eks Prim Ministru seta' kien jaf lil Mart in-negozjant taż-żejt li ngħata l-proklama kien irrelevanti. Dik kienet kollega vera fl-istess aġenzija, ma jfessirx li ku kollegi Stefanija ma Stefanija, jaf Astin jaf minni Katie Farrugia. Le, ħarġu li kien jafa bħala kollega. Kien jafa bħala Katie Farrugia, ma. Anka mill-emails. Veri, għax kienet kollega taħdem, x-relevanza għandha f'dal każ.